F'laqgħa f'Kastilja mal-Kamra Tan-Negozji żaru Medji jiem qabel jitħabbar il-budget tas-sena d-dieħla, il-Prim Ministru Robert Abela qal li fil-budget li ġej se jiġu protetti n-negozji, jitfit mar-rakkomandazzjonijiet tal-Moneyval. Fil-fatt, il-Prim Ministru kellu messaġġ ċar, b'mod partikolari għan negozji leġittimi u onesti. Maħniex se weġġgħu il-fiduċja li għandhom in-negozji, maħniex se nipparalizzaw l-operat tan-negozji. U b'dak kollu li għamilna bħala liġijiet rajna illi nżommu distinzjoni ċara bejn il-kriminalità, dik tibqa' xi ħaġa li naturalment ma nistgħu qatt aħna naċċettawha, partikolarment il-kriminalità organizzata, il-kriminalità l-kbira, imma mbagħad hemm distinzjoni netta bejn l-operat ta' negozji bħal dak li tirrappreżentaw intom negozji li huma leġittimi, negozji li huma onesti, jiġifieri hemmhekk tistgħu isserħu raskom li se tibqgħu toperaw bl-istess mod imma b'mod li jkun aktar business friendly. Xprunat minn waħda mill-proposti tal-Kamra Tan-Negozji żaru Medji, il-Prim Ministru tkellem dwar is-sitwazzjoni fil-Libja u fakkar fil-messaġġ li qed iwassal il-Gvern fl-istituzzjonijiet Ewropej, dak li trid tinstab soluzzjoni holistika għal problemi politiċi fil-pajjiż. Nemmen b'mod ċar li hemm opportunitajiet enormi, post li huwa tant viċin tagħna, post li hemm tant opportunitajiet, u rridu naħdmu wkoll f'din id-direzzjoni. Kif il-mument li l-Libja tirpilja mill-problemi politiċi u issaħħaħ l-ekonomija tagħha, ukoll se jkollok is-soluzzjoni għall problemi tal-immigrazzjoni. Waħda hija letteralment katina ħolqa torbot mal-oħra. Il-Prim Ministru qal dan wara li ġie ppreżentat lilu dokument b'19 il-proposta għall budget li ġej mill-President tal-Kamra Tan-Negozji żaru Medji, Abela. Waħda mill-proposti ewlenin li semma Sur Abela hija dik li pajjiżna jħares lejn il-Libja biex jinvesti. Qal li jaf investituri li jixtiequ jiftu fabbriki tal-konsum fil-Libja. Ħafna pajjiżi oħra, Prim Ministru qegħdin jippreparaw ruħhom, orrajt tgħid li hemm il-ġlied u dan affarijiet kollha, xi darba rid jaf. Ġifieri imma n-nies hemmhekk jiklu, jixorbu jridu, ġifieri il-konsum xorta jrid jibqa' u wkoll fl-aħħar tagħha tista' tkun ta' sollev għall-immigrazzjoni wkoll, għax l-immigrazzjoni jekk inti jaħdmu hemm dan għax qed jagħmlu dawn li qed jiġu biex jaqlaw xiklu. Il-President tal-Kamra Negozji żaru Medji semma kif fost l-oħrajn qed ikun propost li jitnaqsu r-rati tal-VAT, tiġi estiża l-iskema ta' ħlas ta' pagi u terġa' tiġi mnedija l-iskema tal-vouchers. Il-Prim Ministru qal li se jkun qed jarbel sew il-proposti li m'għandux dubju li huma validi bħalma kienu dawk li ppreżentat l-istess Kamra minn Marzu sal-lum. Intant, Abela feraħ lill-Prim Ministru għal mod kif mexxa lill-pajjiż f'dawn iċ-ċirkostanzi straordinarji u sejjaħlu bħala kaptan tal-maltemp.